Id-diskors tal-kamp tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil inkluda numru ta' proposti li l-Oppożizzjoni qed tippreżenta bħala gvern alternattiv. Proposti li huma bbażati fuq il-pre-budget document preżentat mill-Oppożizzjoni qabel dan il-budget. Proposti li huma mifruxa fuq diversi setturi, fuq quddiem proposti għal viżjoni ekonomika. Il-kollega tiegħi Claudio Grech li huwa Shadow Minister tal-Ekonomija fil-jiem li ġejjin ser ikun qed iniedi dokument tal-Oppożizzjoni dwar il-viżjoni ekonomika tal-Partit Nazzjonalista għas-snin li ġejjin. Dan id-dokument ser ikun jismu Ekonomija għan-nies għaliex aħna nemmnu illi l-ekonomija għandha tkun hemm għan-nies u mhux in-nies għall-ekonomija. Dwar ix-xiri tal-elettriku, gvern ġdid nazzjonalista jintrabat li jixtri minant l-irħas sors. Prim Ministru, jekk inti allura ser tkompli twebbes rasek fuq din il-ħaġa, jiena mhux ser jibqali triq oħra li fli niddikjara minn issa il-gvern immexxi minni se jixtri l-elettriku minn fejn ikun l-irħas u mhux minn fejn ikun ploli. Jekk ikun irħas mill-interconnector, nixtruh mill-interconnector. Jekk ikun iżjed għali mingħand l-Electrogas, iżommu huma jekk iridu. Quddiem il-kriżi ta' traffiku l-Oppożizzjoni se tippreżenta proposti effettivi. Dastant l-Oppożizzjoni ser tistudja wkoll din il-problema u iva aħna ħanoħorġu wkoll bil-proposti tagħna għas-soluzzjonijiet kif narawhom aħna. U llum nixtieq inħabbar illi jiena tlabt li Shadow Minister tagħna Trasport Marta Sportelli taħdem fuq lista sħiħa tal-aktar miżuri effettivi li nistgħu nieħdu f'pajjiżna fuq bażi short term biex nindirizzaw it-traffiku biex għall-anqas la mhux kapaċi il-Ministru Ġew Mizzi noħorġu bil-proposti short term aħna. Fl-istess ħin, Sur President, nixtieq inħabbar ukoll. Fl-istess ħin nixtieq ngħid ukoll li tlabt lill-kollega tiegħi lill-Onorevoli Tonio Fenek biex imexxi grupp ta' ħidma ħalli jistudja wkoll x'tip ta' infrastruttura għandna bżonn f'pajjiżna, x'tip ta' sistema alternattiva tat trasport jista' jkollna f'pajjiżna fit-tul, fil-long term. Sabiex in-nies ma jibqgħux jiddependu biss fuq il-karozzi, imma jkollhom ukoll sistema alternattiva tat trasport li tkun tajba biżżejjed illi twasslek biex tħalli l-karozza id-dar għaliex ikollok sistema alternattiva reliable. Jeħtieġ ukoll li fil-pjani tagħna u dan li se nara li fil-pjani tagħna għat-tul naraw kif is-sistema tat trasport tagħna taqqat ukoll lil Malta u Għawdex flimkien. Simon Busuttil bbaża l-proposti tiegħu tal-Oppożizzjoni fuq tmexxija tajba. Sentejn u nofs il-bot mill-elezzjoni ġenerali il-poplu għandu oppożizzjoni li qed tippreżenta proposti alternattivi, proposti ta' oppożizzjoni kostruttiva.